Mela, għajdilna naqra Salvu Mallija xinu mal-eruq tal-ġens Malti. Mela, jina, skonti, Godfrey Wettinger, mux għanna għedaj. Godfrey Wettinger, ma lajk sentenza minnu. Kien storiku Malti, ġiri, miet, insomma. Storiku reċenti. Reċenti, lux li miet, ġiviri, reċenti ħafna, ġiviri, issa, reċentismu. Senilu, sentejlu, miet, għal-dik il-ħabta. Ma jek, mek. I apologize tal-ignoranza, ġiviri, minix familja. Fattina bil-Malti, ġiri kwatajt, waqas konna li kien biet bil-Malti, ma da kien ħareċ bit-teorija, u mux kulħadd qabel miegħu, ġifieri kellu clashes anka mal-akkademja, ġifieri. Li dan li skont għal-Himjari li huwa storiku tal-15 seklu Arbi, meta ġew l-Arab Malta, svujtawa li kienu jagħmluha ħafna di. L-Arab. U għamlet kważi 100 sena vojta. Malta kull ma kien baqa' kienu jiġu xi baħħara biex jaqtaw is-siġara xwieni, u hemm bdiet l-ispopolazzjoni tas-siġara u Malta, kien jiġu għall-asel salvaġġ u kien hawn ħafna ħmir. Kien jgħidu l-gżira tal-ħmir. Sabiħa l-affari. Naħseb jena ġejna b'dik is-sitwazzjoni. Anyway, u mbagħad reġa' ġiet ippopolata minn Arab minn Sqallija li ġewwa Malta, li aktar ġew biex jaħdmu ta' pirati. Għax hawn Malta kien post ideali għal piraterija. Aħna qegħdin fil-Goldilocks zone tal-piraterija, eżatt qegħdin. Għaliex aħna qegħdin off the trade routes. Għax aħna jekk titmur it-Tunezija m'għandekx għalfejn taqaf Malta, ġurnata tasal. Jekk titmur Sqallija m'għandekx għalfejn tgħaddi minn Malta, bil-Greċja u Allora we're off the trade routes. Però viċin biżżejjed biex noħorġu, tisraq, tidħol u għandna portijiet tajbin. Barra minn hekk aħna m'għandna xejn iżjed. Nifhmu aħna dan huwa pajjiż li m'għandu xejn, m'għandu ebda riżorsa li fil-ġebla. L-uniku mineral li għandna il-ġebla, dik biss. Allora, daw l-Arab bdew bil-piraterija Malta. Li di baqgħet sejra sa 1798, anzi iżjed sal-1815. Sal-1815 Malta kien taw il-kursari. Għaliex kursari biex mhux pirati. Għax pirati kienu jaħdmu outside the law, mentri il-kursari kien ikollhom liċenzjament l-istat. Ġifieri aħna konna stat kursar. Aħna konna bħal Afrika ta' fuq, bħal Alġerija, bħal Tunezija, fej il-kap tal-istat kien kursar. Għax il-Gran Mastru kien kursar. Sal-aħħar wieħed kienu kursari, kienu jipprattikaw il-piraterija huma stess. Tuħu liċenzjament il-Gran Mastru u tmur tisraq. Basta Musulmani. Basta li tisraq il-Musulmani. Tal-Musulmani, ma tisraq. Regoli x'kienu, eżatt. Le, dik, li tisraq il-Musulmani, għax dik kienet gwerra għaddisa u jekk tisraq il-Musulmani. Allora. Ma jkun hemm xi ħaġa minn dawk mill-affarijiet li tisraq. Le. Xi ħaġa dovuti Mela, kontat. Jew ġast ħallas liċenzja. Le, liċenzja. Good luck to you. U l-liċenzja inti jekk il-liċenzja ma kienx tkun għal dejjem, kienet tkun pereżempju għal xahar 3 xhur. Jekk ma titħolx dawk it-3 xhur, tagħti raġuni għaliex. Raġuni valida, per eżempju, naufragajt jew li tissewwi, ma stax dub iktar minn 3 xhur, għax huwa qed jisilfek il-baħar tiegħu biex għal 3 xhur mhux għal iżjed. Business normali kien business kbir Malta, enormi ġifieri. Għall-imħabta. Mbagħad kont tiġi. Meta bdiet? Dal-arranġament meta beda? Beda mill-wasta tan-Normanni, ġifieri jew minn Żmillara, għax Żmillara ftit li xejn nafu, sal-1815. Meta mbagħad l-Ingliżi qalu daqshekk piraterija. Sal-1815. Sal-1815. Oh shit. Sal-battalja ta' Waterloo, għax l-Ingliżi żammewha. Sal-1815 kienet kellna anka wara l-Maltin. Anka wara mbagħad bdejna morru l-Afrika. U hekk il-Leċita kienet il-Leċita wara. Imma żomm, sal-1815. Sal-18. L-Istat Malti kien jippermetti, mux jissanzjona. Kienu jiġu l-Ingliżi għaw biex jaħdmu ta' kursari. Ostja. Fism l-Ingliżi ġiviri, kellhom privateers. Ostja, no idea. U dawn l-Ingliżi kienu jaħdmu ta' kursari bl-istess rules of engagement, ġiviri kienu jimmorru jattakkaw l-Missilmin? Il-min kienu jimmorru jattakkaw? Le, mbagħad saru il-Franċiżi u l-alleati tagħhom. Għalhekk żammewhom l-Ingliżi. L-Ingliżi ħallewna nibqgħu nipprattikaw il-korso.
bil-kondizzjoni li nattakkaw il-Franċiżi. Biex niddistabilizzaw. Fil-fatt, ħafna kursari li telqu minn Malta mal-Franċiżi, għax kienu ħafna qasmu l-Maltin, biċċa mal-Franċiżi, biċċa mal-xismu. Dawk li telqu mal-Franċiżi kienu jitwerwrin li jiltaqgħu mal-Maltin l-oħra, kursari Maltin l-oħra, u jispiċċaw imdendlin. U bħala kwalità ta' kursara, kemm konna ninqaraw għalija? Konna li werru l-Mediterran. Nice. ħafna iktar kemm jgħidu għal-kursa ta' Nord Afrika. Werru l-Mediterran. Hemm storja ta' Spanjoli kienu attakkaw il-ġerba, daw biex iwerru l-Musulmani. Daw mhux bdew jgħidu Spanja u Malta. Biex għax aħna konna kursari ta' stonku tal-wax konna ġifieri. Konna magħrufin u di anke fil-Medjuevu. Fil-Medjuevu. Ġifieri fil-Medju qabel ġew il-kavallieri. ħaspinta kbira meta ġew il-ċajdula ma' l-Aragoniżi. Sewa. Fismi l-Aragoniżi. Li m'epoka? Dan qed ngħidu 1400 fil-kronoloġija. Isu l-1400, 1400. Meta ġew l-Aragoniżi. L-Aragoniżi għamlu 300 sena u Malta qabel il-kavallieri eżatt. Fil-14. Aħna l-Aragoniżi li ta' Karlu V. Karlu V tal-Aragoniżi, Spanjol. Ir-re ta' Spanja dak kien. Sewa, ġifri da meta ġew l-Ispanjol, aħna Malta l-ewwel kien hawn l-Arab, mbagħad ġew il-Normanni, u mbagħad warahom ġew il-Ġermaniżi il-Hohenstaufen. Dawn li kellhom da dildo u waħħal ma żaqhom. X'kellhom? Jew le, maċċe. Kompli. Għax mbagħad sqallija ħaduha kienu il-Ġermaniżi kienu żlu l-Italja, affarijiet, u aħna ovvjament ma sqallija spiċċajna magħhom. Umbat warahom ġew il-Franċiżi, oh Jesus. Wara min? Wara l-Ġermaniżi ġew il-Franċiżi. Sewa. Xejdulhom bla wkoll jaqgħu tibda. Bon. Wara l-Aragoniżi min ġi? Qabel. Qabel l-Aragoniżi. Anyway, dawa ma tantx tamu, da muftit ħafna Malta. U mbagħad dak kien hemm ġlieda kbira bejn daw il-Franċiżi Angiovini. L-Angiovini. Dak kien hemm ġlieda l-poter bejn l-Angiovini u l-Aragoniżi. Fil-fatt, battalja kbira ta' dak iż-żmien li kellha anke x'ismu fuq il-Rest of Europe, ġrat fil-port il-kbir. Il-battalja ta' Malta jgħidu, Maltin ħadd ma jgħabbija. U dik kienet importanti ħafna ġifieri. Għalfejn kienet importanti? Kienet importanti għax kienet battalja kważi deċiżiva u. U xi ddeċidiet? Min se jiddomina u minn le u dominaw l-Aragoniżi. Tgħidu cover, ġifieri. U xamlu ġifieri ħassruhom minn fuq il-wiċċ id-dinja lill-Angiovini. Kienet li il-Maltin kienu għamu kontra l-Franċiżi, bħal sqallija. Ma nafx ma jtbija the Sicilian Vespers, sqallija għamu kontrihom u qatluhom wara l-Quddisa tal-Easter, wara l-Vespri tal-Easter. U aħna tħajna minnhom u spiċċaw assedjati b'Sant'Angelo. Kif kien, tali ħsib, għax nista' nifhem kif illum il-ġurnata biex naraw xaġa fuq l-internet u nitħajru, bħal per eżempju l-Belt kienu kun hemm il-protesti tal-Black Lives Matter, per eżempju, għax ovvjament konna naraw. Imma kien hawn kuntat kbir ma' sqallija ta' ġifieri, kien hawn kuntat kbir, aħna ma' sqallija dejjem kien hawn kuntat kbir, konna niddependu minn sqallija, għax aħna dik il-problema, aħna tant m'għandna xejn aħna li għax konna kapaċi nipproduċu biżejjed ikel biex tikol il-popolazzjoni Maltija, konna ġbuh minn sqallija. Issa, li